Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ma kienx mexxej b'saħħtu. Dan kien is-sentiment li ħareġ minn kitba fuq l-Independent tal-ħadd minn missier is-sieħba tal-eks kap nazzjonalista Adrian Delija, Emanuel Gallia, li għal darb'oħra f'dawn l-aħħar ġimgħat reġa' ħareġ qatih kontra t-tmexxija ta' Bernard Grech u l-fjakkiżmu ta' direzzjoni li l-Partit Nazzjonalista qabad. Fil-fatt, u rrimarka li din it-triqa niżla min-naħa tal-Partit Nazzjonalista ilha li bdiet mill-2008 u mhux minn wara rebħa kbira tal-Partit Laburista fl-2013. Ironikament, din hija l-istess direzzjoni li fil-preżent ħal Partit Nazzjonalista. L-ewwel bit-tmexxija tal-kap de facto Carol Aquilina imbottat mill-establishment nazzjonalista imbagħad bil-ħatra ta' Charles Bonello ta' Gonzipien bħala Segretarju Ġenerali. Din il-politika qarrieqa ġiet irrimarkata wkoll fil-kitba ta' Gallia, fejn fakkar li fl-aħħar 5 snin ta' Gvern Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi fissru 5 snin ta' kontijiet għolja tad-dawl u ilma, ġen fit-trasport pubbliku, permessi blura fil-mepa, pożizzjoni kontra l-kaċċa u qasma interna fih dan il-Partit Nazzjonalista. Gallia żied jgħid li minkejja dan kollu, filwaqt li l-Partit Laburista wieħed bidla, il-Partit Nazzjonalista kompla aktar jaqaf pataflun ta' battalji interni u kapijiet fjakki. U għalhekk li l-poplu kien għadu u se jibqa' jara oppożizzjoni maqsuma bla pjan u bla kap. Sostna li l-Partit Nazzjonalista tilef kull sens ta' identità. Dan li skontu, il-Partit Nazzjonalista jrid kap li jitkellem man-nies u mhux biss dawk li jimmilitaw fil-partit. U temm jenfasizza li l-istorja ma tistaqqat taħfer lill-amministrazzjoni preżenti nazzjonalista, amministrazzjoni mimlija rjuż kbar, politika ta' mibeda u tmexxija bla direzzjoni.